Pajjiżna beda jimplementa il-viżjoni li Malta tkun katalista fl-innovazzjoni ekonomika fid-dinja. Dan bil-ħolqien ta' ekonomija ġdida, l-ewwel tat-tip tagħha fid-dinja, potenzjal li fi żmien 5 snin tkun kbira daqs is-settur tal-gaming f'pajjiżna. Dan permezz ta' qafas legali li se jkun qed jirregola teknoloġiji ġodda fosthom il-munita virtwali li fil-preżent mhumiex irregolati. Dan qed iwassal għal nuqqas ta' ċertezza u protezzjoni fost l-investitur. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u Innovazzjoni Silvio Xkembri spjega li wara konsultazzjoni pubblika li se ssir fuq medda ta' 3 ġimgħat se jitressqu 3 abbozzi ta' liġijiet li se jagħtu din iċ-ċertezza filwaqt li joffru stabilità u integrità tas-suq. Dan huwa mument storiku għal pajjiżna, mument storiku għaliex millum il-qudiem issa qed nibdew nimplementaw il-viżjoni tagħna li aħna bħala pajjiż inkun qegħdin immexxu fid-dinja tal-innovazzjoni ekonomika. Apparti minn hekk ħankun qed noħolqu ekonomija ġdida, niċċa ġdida li għandha potenzjal kbir. Aħna qegħdin naraw li fi żmien 5 u 10 snin din l-ekonomija tkun kbira daqs tal-gaming ġewwa pajjiżna. Apparti minn hekk tajb li ngħidu li aħna tinkunu l-ewwel pajjiż fid-dinja li nagħmlu dan. Il-qafas regolatorju għandu lan li jpoġġi lil Malta bħala id-destinazzjoni naturali għal negozji li jixtiequ joperaw f'dan il-qasam. Dawn se jkunu irregolati mill-Malta Digital Innovation Authority, awtorità ġdida li se tkun responsabbli miċ-ċertifikazzjoni ta' dawn it-tip ta' pjattaformi li jridu jirreġistraw b'mod volontarju. Fil-preżent, iċ-ċertifikazzjoni li se tibda toħroġ din l-awtorità mhu jagħtih l-ebda pajjiż ieħor fid-dinja. Dan filwaqt li jitwaqqaf qafas legali li se jkun qed jistabbilixxi kif se titħaddem l-ekonomija l-ġdida. Qafas regolatorju li qed jipproponu wkoll qasam ieħor taħt il-kompetenza tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji li fost oħrajn se jkun qed jirregola servizzi relatati ma' muniti virtwali. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li numru ta' kumpaniji internazzjonali diġà qed juru l-interess li jibdew joperaw minn pajjiżna biex jibbenefikaw mill-ħolqien ta' din l-ekonomija. Qed qajjem interess internazzjonali kbir. Diġà ltqajna ma' numru kbar ta' kumpaniji internazzjonali, flimkien mal-Prim Ministru kolli li naraw kif nibġgħu nimplementaw allura u daw il-kumpaniji operaw minn hawn Malta u daw ħajkunu qed joffru opportunitajiet kbar għall-pajjiż, opportunitajiet f'termini ekonomiċi, f'termini ta' jobs, f'termini wkoll ta' servizzi li noħolqu ekosistema. Li allura nafu li għandna s-servizz finanzjarju li huwa b'saħħtu, settur tal-gaming kollu huwa b'saħħtu, però aħna rridu noħolqu raġuni oħra għalfejn kumpanija it pays them to operate from Malta. Din il-viżjoni ta' innovazzjoni ekonomika mhux biss se tkun qed issaħħaħ u tikkumplementa fost oħrajn is-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna, iżda tkun qed tara wkoll il-ħolqien ta' industrija ġdida li għandha l-abilità li toħloq eluf ta' impjiegi.